Il-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jibqa' jaħdem sabiex pajjiżna verament ikollu politika b'saħħitha fis-settur tas-saħħa mentali. Kien għalhekk li tnejn filgħodu kienet organizzata laqgħa mal-imsieħba soċjali u l-unions dwar l-importanza tal-għarfien dwar is-saħħa mentali fuq il-post tax-xogħol. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem dwar il-bżonn li wieħed jifhem kemm huwa importanti li jkun hawn iktar għarfien dwar is-saħħa mentali għax hekk il-persuna ma tkunx b'saħħitha anke mentalment ma tkunx tista' tgawdi kwalità ta' ħajja tajba. Huwa tkellem dwar kemm huwa importanti li min iħaddem u anke l-ħaddiema jkun jafu kif għandhom jaġixxu meta xi ħadd mill-kollegi tagħhom ikun qed isofri minn problemi ta' saħħa mentali. Il-kelliem għas-saħħa mentali jinvassal lo fakkar kif propju ftit tal-imilu il-Partit Nazzjonalista ippreżenta 12 il-proposta differenti għal dan is-settur. Huwa qal l-istudji li saru u rawlu meta l-ħaddiema jkunu kuntenti fuq il-post tax-xogħol tagħhom, il-ħidma tagħhom tkun aktar produttiva. Nemnu li jekk verament rridu ninvestu fis-saħħa mentali ta' dan il-pajjiż, rridu nibdew ukoll minn fuq il-post tax-xogħol. Sfortunatament tul dawn l-aħħar snin u anke l-aħħar xhur smajna diversi stress-related problemi fuq il-post tax-xogħol, ansjetà, depressjoni, eċċetera, u naħseb li jekk għandna verament nibnu policies li jaffettwaw il dan il-pajjiż biex imexxu l-qudiem anke s-saħħa mentali u s-saħħa ġenerali, illum bdejna pass importanti biex barra it-12 proposta li nedejna l-ġimgħa l-oħra, illum ukoll inkomplu nibnu fuqhom u naraw kif fil-prattika jistgħu jibdew jitħaddmu mill-lum stess. Min-naħa tiegħu il-kelliem għax-xogħol Ivan Castillo saħaq li l-persuni għattaw parti kbira minn ħajjithom fuq il-post tax-xogħol u għalhekk għandu jkun hemm iktar għarfien dwar dan is-settur. Qal li l-istress fuq il-post tax-xogħol jista' jikkontribwixxi għal persuni li jbagħtu minn saħħa mentali u għalhekk importanti li min iħaddem jinvesti anke f'dan is-settur. Dan kif statistika uriet li parti kbira mis-sick leave huwa attribwit ma' problemi mentali. Min-naħa tagħha Liza Vella tkellmet dwar esperjenza li għaddiet minnha l-familja tagħha fejn persuna qrib tagħha tbagħat minn bipolar disorder. Hija spjegat kif snin ilu ma tantx kellha opportunità titkellem dwar dak li kienu għaddejjin minnu u llum il-ġurnata għalkemm hawn aktar għarfien xorta waħda għandha ssir iktar ħidma biex dawn il-persuni ikunu integrati fis-soċjetà. Il-membri tal-korpi kostitwiti kif ukoll tal-unions faħru l-proposti li ressa il-Partit Nazzjonalista għal dan is-settur fil-waqt li tkellmu dwar il-bżonn li ssir iktar ħidma sabiex titneħħa l-istigma li sfortunatament għadha preżenti f'pajjiżna. Huma tkellmu wkoll dwar kif pajjiż bħal Malta fejn parti kbira minn negozji huma SMEs ikollok numru ta' persuni li għaddu minn problemi ta' saħħa mentali, propju minħabba l-pressjoni li jkollhom biex in-negozju tagħhom jirnexxi u jkun b'saħħtu. Apparti dan ma naqsitx ukoll diskussjoni dwar il-problemi ta' saħħa mentali li għaddu minnhom l-edukaturi fil-ħidma tagħhom fl-iskejjel.